Fit-tieni episodju tal-podcast Isma' Din imtella mill-Partit Laburista, il-preżentatur Dean Healey laqa lix-xandar John Bundy għal diskussjoni mifruxa li tmiss il-medja, il-politika u l-ħajja personali. Matul id-diskussjoni hu qasam esperjenza partikolari ta' meta kien iddeċieda li jitlaq minn Radio 101, deċiżjoni li kellha numru ta' reperkussjonijiet. U jiena tlaqt mill-101, laqqas kelli impik ieħor. Domt sena diżokkupat. Dak kien l-iktar żmien diffiċli f'ħajti. Immaġina. Kienet għandi tifla żgħira, kienet tmur skola privata, kienet tmur il-bale, titħallas, dħul ma kellix minn imkien. Niftakar missieri kien jgħidli kif qed kampa ibni, għandek bżonn xi ħaġa nistgħu ngħinuk aħna. U rrakkanta kif meta fi żmien gvern nazzjonalista twaqqaf milli jkompli jippreżenta fuq ix-xandir nazzjonali kien ikkuntattjah l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u offrilu programm fuq l-Istazzjon 1. U niftakar konna ċempinna l-xulxin, iltqajna ġo restaurant il-Valletta Waterfront fl-offsinar. U morna niklu. U għallina ma nafx naqbad nofrilek, għalli ma jekk inti tiġi magħna mal-wan tista' tiġi. John Bundy tkellem ukoll dwar il-komunikat kontinwu li għandu mal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Relazzjoni tajba ħafna għandi, tant għandi relazzjoni tajba li Robert Abela wieħed minn dawk in-nies li nikkritikah. U nibatlu l-kritika tiegħi u niddiskuti miegħu u nitkellem miegħu fuq telefon, jiġifieri ikolli ngħid inħossni veru onorat li kull meta nibatlu dak il-ħin iġibni. Matul il-podcast ma naqsux ukoll rakkonti ta' episodji komiċi li għadda minnhom Bundy kif ħares lejn ir-reliġjon u kif jaħsibha dwar il-ħajja wara l-mewt.